Il-membri fih dan il-Kumitat Konsultattiv ta' Ġenituri ta' Tfal b'Diżabilità li jieħdu servizzi ta' matul il-jum jinsabu mħassba mill-fatt li l-Gvern irtira parti mill-budget li kien alloka għal din is-sena biex jinfetħu aktar djar fil-komunità għal persuni b'diżabilità. Dawn il-ġenituri qed jipprotestaw bil-qawwa kontra d-deċiżjoni tal-Gvern. Il-President ta' dan il-Kumitat Konsultattiv, Livita Bonevalletta, f'intervista fuq il-Breakfast News qal li l-Gvern issa donnu nesa il-prijorità tiegħu li jgħin l-iktar setturi vulnerabbli tas-soċjetà. Allora inħsadna pala ġenituri meta fil-fatt ingħataw il-fondi. U mbagħad inġibdet biċċa minnhom. Ir-riżultat ta' dik hija li f'għaxar snin l-Aġenzija Support f'għaxar snin għandha 6 djar b'60 persuna. 60 persuna b'diżabilità, mentri r-rikjesta, il-bżonnijiet huma ħafna kbar. Livita Bonevalletta saħaq li l-istat tilef is-sensittività tiegħu propju fi żmien meta l-Parlament se jirratifika l-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda fuq id-drittijiet ta' persuni b'diżabilità. L-ironija hija li aħna qed nagħtu dritt issa bil-konvenzjoni biex daw il-persuni kollhom djar fil-komunità. U maħniex qed nipprovdu l-fondi biex ikollhom daw id-djar. Il-Konvenzjoni tal-Ġnus Magħquda fuq id-drittijiet ta' persuni b'diżabilità tisħaq li persuna b'diżabilità għandha tingħata l-opportunità li tagħżel li tgħix f'dar fil-komunità tagħha u li ma tkunx sfurzata li tgħix il-kumplament ta' ħajjitha f'istituzzjoni.